Il-pubbliku qed ikun mistieden jagħmel is-suġġerimenti tiegħu b'rabta mar-riforma li se ssir fid-Dipartiment tal-Artijiet, dipartiment li se jkun qiegħed jinbidel f'awtorità. Meta tat dettalji dwar x'inhu l-pass li jmiss f'din ir-riforma importanti, is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri fissret kif għalkemm ilha ftit jiem fil-kariga diġà bdiet tikkonsulta ma' entitajiet li huma midħla tad-dipartiment u minn fost 15 l-entità involuti fil-qasam tal-artijiet diġà bdew isiru xi suġġerimenti. Minn dak li diġà smajna qegħdin naraw fejn huma loopholes tas-sistema, loopholes ta' definizzjonijiet vagi, ta' valutazzjonijiet li jistgħu jkun hemm problemi fuqhom għaliex m'hemm standards u prattiċi li jiġu segwiti u affarijiet oħra li għandhom x'jaqsmu ma' in-nies kif ikunu jafu bil-proprjetà tal-gvern. Fi preżentazzjoni dettaljata l-perit Robert Musumeci li jagħmel parti mill-bord li se jipproponi u jmexxi r-riforma irrimarka kif fost oħrajn hemm min talab integrazzjoni bejn ir-Reġistru tal-Artijiet f'Malta u Għawdex. Issemma wkoll il-bżonn li jkun hemm iżjed simplifikazzjoni fejn meħtieġ pereżempju fiċ-ċnus. Oħrajn issuġġeraw li jkun hemm bord tal-governanza kif ukoll il-bżonn li tkun introdotta sistema online simili għal dik li għandha l-Awtorità tal-Ippjanar. Is-Segretarju Parlamentari Schembri tkellmet ukoll dwar l-importanza ta' sem il-ħaddiema, tant li qabel ikkomunikat l-aħbar tal-konsultazzjoni pubblika iddiskutiet magħhom. Il-ħaddiema huma nies illi jagħmlu ħafna xogħol, illi forsi din il-problemi li kienaw fil-lens matul is-snin ġelet in-nies iħarsu lejhom b'mod ikraħ. Rejna rajt ħaddiema illi qegħdin jigergru huma stess bis-sistema u qegħdin igergru bis-sistema x'ma jistgħux permezz tagħha jgħinu lin-nies. U allura din ir-riforma se tkun qiegħda tħares mill-lat kif ħantejbu is-sitwazzjoni għall-poplu, għall-konsumatur, għall-klijent tagħna, imma wkoll kif ħantejbu s-sistema għal min jaħdem fiha. Is-Segretarju Parlamentari sostniet li l-Gvern huwa determinat li din ir-riforma tkun suċċess. Il-pubbliku għandu sas-6 ta' Marzu biex isemma leħnu u jkun ta' kontribut għar-riforma fid-Dipartiment tal-Artijiet.